Fix-xhur tas-sajf l-Oppożizzjoni Nazzjonalista baqgħet taħdem qatih fil-ħidma parlamentari tagħha kif ukoll baqgħet preżenti, parteċipi u effettiva fil-kumitati parlamentari. Sostna dan ma' Net News id-Deputat Nazzjonalista Whip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar fejn qal illi minkejja l-elezzjoni interna l-Oppożizzjoni baqgħet maquda u ffukata għal għan wieħed biex tibqa' l-assisa u t-tarka għad-drittijiet tal-poplu Malti Wawċi. Robert Kutajjar sostna li bitħejja l-budget tal-2021 li kif żvela netnews.com.mt ser isir 2-19 ta' Ottubru, kull deputat tal-Partit Nazzjonalista bat proposti għad-dokument tal-pre-budget ikkoordinat mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Mario De Marco. Dan kollu hekk kif it-tnejn ser jerġa' jiftaħ mill-ġdid il-Parlament Malti wara il-waqfa tas-sajf. Robert Kutajjar jgħid illi hu ta' min jistmer bin-nuqqas ta' rispett li l-Gvern Laburista wera lejn l-istituzzjoni tal-Parlament. Dan għaliex spjega illi fi xarejn u nofs tal-vaganzi tas-sajf il-Kumitat tax-xogħol tal-Kamra ma ltaqax. Minflok, il-Kumitat se jkun qed jitlaqqa sija qabel jitlaqqa mill-ġdid il-Parlament. Robert Kutajjar stqar li minflok il-prassi uffiċjali it-tliet abbozzi ta' liġi li se jkunu qed jiġu diskussi ntbatulu mill-Whip Laburista Glenn Bedingfield b'messaġġ fuq il-mobile. Kutajjar fakkar li fl-ewwel tliet ijiem tal-ftuħ tal-Parlament se jkun hemm ir-riżenja tad-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo wara illi ħabbar illi ser iċedi s-siġġu parlamentari tiegħu lil kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Bekk l-għada Bernard Grech jieħu l-ġurament tal-ħatra bħala deputat parlamentari u sussegwentament bħala il-kap tal-Oppożizzjoni. Il-Whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista temm illi l-Oppożizzjoni dejjem tat u ser tibqa' tagħti widen liċ-ċittadini Maltin u Wawċin u tressa l-qudiem il-ħtiġijiet tagħhom quddiem l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż.